Il-Ministru għall-Finanzi Edward Scicluna indirizza l-aħħar laqgħa ta' konsultazzjoni dwar il-baġit mal-Kunsill Malti għall-iżvilupp ekonomiku u soċjali. Il-Ministru Scicluna stqar li l-Gvern jinsab fil-ħin biex sal-aħħar ta' din is-sena id-defiċit ikun niżżel sa 2.1%. Fil-waqt li stqar li d-defiċit huwa l-kaġun primarju għaliex jiżdied id-dejn, żied li d-dejn bħalissa jammonta l 69.8% tal-prodott domestiku gross. Dwar il-prospetti għas-sena d-dieħla l-Ministru Scicluna stqar li s-sena d-dieħla se tkun waħda finanzjarjament ta' sfida. Dan hekk kif il-Gvern irid jindirizza s-sitwazzjonijiet finanzjarji diffiċli ta' 3 istituzzjonijiet li wiret minn amministrazzjoni preċedenti. Dawn huma trasport pubbliku li falla finanzjarjament, id-dejn tal-Ene Malta kif ukoll l-Air Malta. Intant il-Ministru Scicluna stqar ukoll li żieda ta' 58 ċenteżmu għall-għoli tal-ħajja mhijiex biżżejjed. Minkejja dan huwa fisser li din is-somma tiġi maħduma skont il-mekkaniżmu tal-kola, sistema li ilha tinħadem għal dawn l-aħħar 24 sena. Huwa temm jgħid li kif wiegħed il-Prim Ministru stess il-baġit li ġej se jindirizza wkoll il-persuni l-aktar vulnerabbli.